Ġieli stennejtu fi queue u f'daqqa waħda xi ħadd jitlaq u kulħadd jaqbad jimxi l quddiem fl-isfida tal-lum ser naraw xi ħaġa hekk. Iżda minflok b'tajers tal-ilma f'Lazy River. Hello, jiena Maraja. U llum ser insolvu l-sfida tal-bebras li jisimha Inner Tubes. Immaġinaw dan li ġej. Wara li n-nies jużaw iż-żurżieqa tal-ilma, it-tajers tal-ilma jispiċċaw iduru fil-wiċċ f'Lazy River żgħir u fl-aħħar jispiċċaw f'ringiela. Ejja ngħidu li għandna 8 tajers tal-ilma f'ringiela hekk. A, B, C, D, E, F, G, G. Issejja naraw x'ser jiġri. Meta xi ħadd jieħu tajer tal-ilma biex jinżel iż-żurżieqa, it-tajers kollha ta' warajh jiċċaqalqu l quddiem post wieħed biex jimlew l-ispazju. Allura jekk xi ħadd jieħu tajer tan-nofs, daw kollha ta' warajh jiċċaqalqu l quddiem. Kif jiġri fil-queue tas-supermarket meta xi ħadd jitlaq mill-linja tal-kaxxiera għax ikun nesa xi ħaġa. Issa hawn ġejja l-isfida tagħkom. 5 tajers ittieħdu f'din l-ordni: B, G, E, D, G. Li tridu tiskopru intom huwa kemm il-darba b'kollox jiċċaqalqu t-tajers tal-ilma l quddiem post wieħed. Strateġija li jaf tgħinkom ħafna hawn hija li tpinġu kull pass intom u tirraġunaw it-tweġiba. Hekk għamilt jien u għenitni sabiex inżomm kaptu tal-imtajer mexa fejn. Waqfu l-video hawn u pruvaw waħdmuha. Issejja nsolvuha flimkien. Il-metodu li nħobb nużajjin huwa li nimxi pass pass u nieħu ħsieb li nżomm nota sew ta' kollox. Ejja nħarsu lejn ir-ringiela tat-tajers kif inhi fil-bidu. Ftakru, it-tajers ħadwhom f'din l-ordni: B, G, E, D, G. Ejja naraw x'jiġri meta t-tajers jittieħdu wieħed wieħed waqt li nżommu nota ta' kull pass il quddiem li jagħmel tajer. L-ewwel inneħħu t-tajer B. Allura it-tajers kollha wara B jimxu l quddiem. Peress li warajh hemm 6 tajers oħra, b'kollox għandna 6 passi. Wara rridu nneħħu tajer G. Din id-darba il-G biss hemm bżonn li jimxi l quddiem, allura dak huwa pass wieħed. Issa inneħħu t-tajer E. U hekk jiċċaqalqu tajers F u G. Dawk huma żewġ passi. Għadkom miegħi? Kważi wasalna. Issa inneħħu D. F u G jerġgħu jiċċaqalqu li huma żewġ passi oħra. U fl-aħħar inneħħu it-tajer G. Peress li m'hemmx tajers warajh, xejn ma jiċċaqlaq. Allura dak ifisser li d-darba m'hemm xejn passi. Issejja nżidu l-passi kollha li nnotajna flimkien. Irridu nżidu 6, 1, 2 u 2 li b'kollox jagħmlu 11. Allura it-tweġiba korretta hija 11. Din l-isfida hija eżempju eċċellenti ta' kif id-dejta tiġi trattata fix-xjenza tal-computers. Ir-ringiela tat-tajers tal-ilma tirrappreżenta sekwenza ta' dejta simili ta' kif l-informazzjoni tinżamm fil-memorja. Pereżempju, lista ta' oġġetti li jinżammu wieħed wara l-ieħor. Vantaġġ wieħed li żżomm id-dejta b'dan il-mod huwa li huwa faċli taċċessa l-elementi skont il-pożizzjoni tagħhom. Madankollu, meta nneħħu element, bħal meta neħħejna tajer tal-ilma mir-ringiela, l-elementi kollha warajh iridu jiċċaqalqu biex jimlew l-ispazju vojt. Dan huwa eżattament dak li jiġri f'ħafna programmi tal-computer meta taħdem bliss jew arrays. Meta tneħħi xi ħaġa, dak kollu warajha irid jimxi pass il quddiem biex jimla l-ispazju vojt. Kull wieħed minn dawn il-movimenti jieħu l-ħin u jekk il-lista tkun kbira jew nispiċċaw inneħħu xi ħaġa ta' spiss, l-ammont ta' ħin totali jispiċċa jikber u b'hekk titnaqqas l-effiċjenza tal-programm. Mill-lenti ta' ħsieb komputazzjonali, l-istudenti jipprattikaw l-algorithmic thinking billi jsegwu proċess pass pass u billi jżommu nota ta' dak kollu li jinbidel ma' kull pass. U ma' wkoll jużaw il-metodi ta' iteration peress li japplikaw l-istess regola ripetutament u accumulation peress li jżommu nota tal-ammont totali. Din l-isfida tgħin l-istudenti jifhmu kif jaħdmu data structures u operazzjonijiet fuqhom fis-sistemi tal-computers fil-ħajja reali.
Grazzi tal-li rajtu u solvejtu din l-isfida tal-bebras ma l-istudenti tagħkom. Jekk ipprovajtuha fil-klassi tagħkom, nixtiequ nisimgħu l-opinjoni tagħkom dwarha. Nistednukom taqsmu l-esperjenza, l-ideat u s-suġġerimenti tagħkom fil-kummenti hawn isfel sabiex għallim oħra jkunu jistgħu jitgħallmu minnhom ukoll. U jekk l-istudenti tagħkom ħadu gost isolvu din l-isfida, ħeġġuhom jaqsmu l-ħsibijiet u s-soluzzjonijiet tagħhom fiċ-chat tal-klassi fuq Microsoft Teams. Interessanti ħafna li taraw kif studenti differenti irraġunaw biex solvew l-istess problema. Grazzi ħafna tal-li qed tgħinuna nxerdu l-għarfien dwar il-ħsieb komputazzjonali fil-klassi u nittamaw li narawkom fl-isfida li jmiss.